U biex niddiskutu dwar dan it-titjib fir-rating tal-Eni Malta minn Standard & Poor's, ingħaqad magħna fl-istudju il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi. Insalimlek, Ministru. Grazzi tal-istrina. Nirringrazzja lilek. Ministru, kif smajna fis-servizz Standard & Poor's qalet li dan huwa riżultat ta' riformi fl-Eni Malta iżda li wasal qabel mistenni. Kont sorpriż li qed taqtaw il-frott daqstant malajr ta' riformi li mbarkajtu fuqhom? Aħna gburin għaliex nafu minn fejn tlaqna. Tlaqna li 3 snin ilu bdejna, tħanna mal-Prim Ministru f'meeting il-Finanzi u l-Administration tal-Finanzi kif ħadna l-Gvern għalunna li l-Eni Malta hija arkub tiegħha u talbuna li nollu t-tariffi bi 30%. Aħna dinhom li għandna pjan u għandna dal-pjan li se wasluh. Għalunna l-Credit Rating Agencies dak iż-żmien ma kinux qed jemmnu li huwa possibbli li l-Eni Malta tiġi fuq saqajja. 3 snin wara irnexxielna mhux talli indawru l-Eni Malta u naqtaw id-dejn bin-nofs, talli raħasna tariffi bi 80 miljun euro, talli għalaqna l-Marsa Power Station darba l-dejjem, talli qegħdin naħdmu fuq il-qalba l-gass li se titlesta din is-sena wkoll. Jiena gburi meta niftakar li mhux dal-miliet il-miliet li għadda daħlu l-flus ukoll ta' Shanghai Electric Power. Niftakar pagament minnhom kien kruċjali li jidħolu jiena f'diskussjonijiet mal-Prim Ministru kien għalli l-Prim għalli mur iċ-Ċina u assigura li jidħlu l-flus. U niftakar lejliet l-ewwel tas-sena konna morna Shanghai u assigurajna li Malta waslu l-250 miljun. Aħna gburin b'dan investiment li ġibna, gburin bid-differenza li għamilna l-Eni Malta u gburin ukoll bix-xogħol li jagħmlu l-management u l-ħaddiema ġewwa l-Eni Malta. U dan bla dubju jkompli jagħti kredibilità għall pjani tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija. Issa x'inhu mal-passi li jmiss? Għamilna ħafna jonqos ħafna aktar xisir. Tul is-snin li ġejjin se nkomplu nassiguraw li t-tariffi jkunu baxxi u sostenibbli, ġifieri kien importanti, jiġri fis-suq internazzjonali, imma apparti minn dan kollu jinteressana wkoll l-element ambjentali. Minn din is-sena se nkunu qed naqilbu għall-gass, se nkunu qed nassiguraw li l-emissjonijiet jonqsu bin-nofs u t-trap li joħroġ miċ-ċumnija se jonqos b'90%. Dan ifisser li 1,100,000 tunnellata mont qawwa ħafna ta' karbon mhux se jibqa' ħiereġ. Dan se jfisser saħħa aħjar uliedna, inqas ażma, inqas mart respiratorju u ambjent ferm aħjar għan nofsinhar ta' Malta. Grazzi ħafna, Ministru, l-kumplament tal-ħidma tajba lilek. Grazzi lilek.